Tmiem ix-xahar ta' Marzu se jibqa' mfakkar bħala l-aktar jum iswed għall-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta hekk kif se tkun qed tagħmel l-aħħar vjaġġi tagħha u mill-ħadd tagħmel il-wisa għal kumpanija ġdida KM Malta Airlines. Isħab iswed kien ilu żmien jidher fuq il-kumpanija minkejja li fl-2019 l-eks Ministru Laburista Konrad Mizzi kien qal li l-Air Malta kienet qed tagħmel profitt. Għamlet l-ekwivalenti ta' 356 miljun euro telf. Fi 30 ta' Marzu tas-sena d-dieħla ikun hemm l-aħħar titjira tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru llum mill-għada ikun hemm l-ewwel titjira tal-Linja Nazzjonali l-ġdida. Sa 4 snin wara sforz mexxija ħażina u responsabbli u nuqqas ta' pjan serju għal futur tagħha li wassal għal inċertezzi kbar anke għal ħaddiema dan is-suppost profitt mhux biss fuma fix-xejn imma f'Ottubru li għadda kien konfermat il-falliment tal-kumpanija. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li kienet saret fit-2 ta' Ottubru tas-sena li għaddiet, il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana ikkonferma li l-Gvern falla l-Air Malta. Dakinhar stess tal-konferenza tal-aħbarijiet li matula waslet il-konferma ta' dan il-falliment, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg tkellem fil-Parlament u qal il-Gvern Laburista u responsabbli għall-eluq tal-Air Malta għax kienu li fallija. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien ressaq talba biex issir diskussjoni urġenti dwar l-Air Malta għaliex dan hu suġġett ta' interess nazzjonali urġenti. Fid-diskors tiegħu, Bernard Gregg kien qal li l-Prim Ministru Robert Abela se jibqa' mfakkar bħala l-Prim Ministru li farla l-Air Malta u qeret il-viżjoni ta' Mintoff. Għaliex dan il-gvern jien, dan il-gvern li falla, dan il-gvern fi kriżi, aħna rridu imbidlu din id-direzzjoni għaliex nemnu fil-poplu Malti, nemnu f'pajjiżna u rridu nwettqu il-pjan tagħna, il-viżjoni ekonomika biex aħna pajjiżna il-poplu Malti u għawċi kollu tassew ħajja aħjar li jixraqlu. L-ajruplani tal-Air Malta se jkunu qed jitfu l-magni tagħhom is-sibt eżatt qabel l-Air Malta kellha tiċċelebra il-50 anniversarju mill-ewwel vjaġġ tagħha fl-ewwel ta' April tas-sena 1974. Dakinhar l-ewwel ajruplani tal-Air Malta kienu taru lejn Londra, Birmingham, Manchester, Ruma, Frankfurt, Pariġi u Tripli. Komunikat fuq il-website tal-Air Malta fżal il-bookings kollha tal-klijenti li laħqu bukjaw titjira għal 31 ta' Marzu l-ġranet ta' wara ġew kanċellati u l-Air Malta se tirrifond il-flus imħallsa għal dawn il-vjaġġi. Madankollu, il-flus lura lil dawn il-klijenti mhux se jingħataw qabel Novembru li ġej. Tagħmilha ċara wkoll li l-biljetti bbukjati ma jistgħux jiġu trasferiti għal vjaġġi oħra mill-kumpanija ġdida. Biex bekk l-aħħar titjira tal-Air Malta se tkun propju dik minn Malta għal ajruport ta' Ruma. Bit-titjira KM 614 iskedata li titlaq minn pajjiżna fid-9:15 filgħaxija u titfi l-magni tagħha darba l dejjem fl-10:20 ta' filgħaxija fl-ajruport ta' Fiumicino.